Il-prodott Malti jinsab f'riskju sakemm il-Gvern ma jieħux azzjoni drastika biex iwaqqaf it-tensjoni fuq l-infrastruttura u jinvesti bil-kbir biex iwaqqaf il-qtuħ tad-dawl. Hekk wissew il-korpi kostitwiti ta' Malta hekk kif il-qtuħ persistenti tad-dawl għat-tieni sajf konsekuttiv qed jagħmel ħsara kbira lin-negozji u r-residenti, b'riżultat li qed jikkawża spejjeż kbar li qed ixekklu l-iżvilupp ekonomiku tal-pajjiż. B'riżultat ta' dan il-qtuħ eċċessiv l-Ene Malta issa installat 14 ġeneratur li jaħdmu bid-diesel f'diversi lokalitajiet madwar Malta biex ilaħqu ma' din il-kriżi tal-qtuħ tad-dawl. Ippjanar deskritt bħala wieħed fqir marbut ma' kostruzzjoni eċċessiva u f'żieda sostanzjali fil-popolazzjoni ġew elenkati bħala raġunijiet ewlenin għal fatt li l-infrastruttura tinsab arkop teha. Min-naħa tagħha Martes Portelli, l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ, sostniet li minħabba l-effetti ħżiena fuq il-kwalità tas-servizz, is-settur privat jista' jkollu jnaqqas l-investiment tiegħu stess. Portelli qalet li l-fatt li l-qtuħ tad-dawl qed jaffettwa b'mod sinifikanti iż-żoni residenzjali huwa dovut fil-biċċa l-kbira tal-bini ta' aktar unitajiet ta' djar, lukandi u ristoranti mingħajr l-infrastruttura meħtieġa. Tony Zara, President tal-Assoċjazzjoni tar-Ristoranti u l-Lukandi, esprima tħassib tiegħu dwar in-nuqqas ta' investiment u pjanar biex jindirizza l-popolazzjoni dejjem tikber f'Malta li qed tħalli effett fuq il-prodott Malti. Intant Michel Muscat, President tal-Assoċjazzjoni tal-Catering, qalet li ġiet marqa b'sejħiet minn ristoranti li rrapportaw qtuħ ta' dawl minn madwar il-gżira kollha. Bir-riżultat tal-qtuħ bosta apparati spiċċaw bil-ħsara fil-waqt li ntrema bosta ikel. Muscat zittejt li f'diversi każijiet il-klijenti ma setawx iħallsu l-kontijiet tagħhom minħabba li l-apparat tal-cards kien diżattivat waqt il-qtuħ tad-dawl. Apparti minn hekk bosta entitajiet u persuni rispettati qegħdin jitolbu għal azzjoni immedjata mill-Ministru Mirjam Dalli. Fost il-kritika, Samuel Azzopardi, il-President tal-Kunsill tar-Reġjun ta' Għawdex, sejjaħ għar-reżenja tal-istess Ministru dan wara qtuħ eċċessiv fil-Gżira Awċija matul dawn l-aħħar ġranet b'mijiet ta' negozji u residenti fi kriżi. Dan il-kunsensus qawwi joħroġ fiċ-ċar frott il-kriżi li daħħal il-pajjiż fiha il-Gvern tal-Labor.